L-akbar surplus fil-fond konsolidat fl-istorja ta' pajjiżna juri li dan huwa pajjiż li fih wieħed jista' jibni fis-sod. Dan kliem l-ekonomista Alfred Mifsud li b'sodisfazzjon irreaġixxa għas-surplus ta' 183 miljun euro fl-2017. Surplus li jsegwi dak ta' 9 miljun euro li kien osservat fl-2016 li kien l-ewwel surplus fil-fond konsolidat f'35 sena. Il-messaġġ li jibgħat l-investituri u li jibgħat il-poplu Malti kollu li l-ekonomija sejra tajjeb. Dan huwa rifless fix-xogħol qed jinħoloq, rifless fl-esportazzjoni, imma rifless ukoll fil-finanzi tal-gvern. Ma rridu nieħdu xejn for granted, però ċertament messaġġ qawwi li l-investituri jħarsu lejna bħala pajjiż li wieħed jista' jibni fis-sod fih. Din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li sena li fiha kien hemm elezzjoni ġenerali kien hemm fiha titjib fil-finanzi tal-gvern. L-ekonomista Alfred Mifsud qal li s-surplus jidher li se jibqa' għal diversi snin. Però is-sabiħ ta' da surplus mhuwiex sempliċement għax il-gvern qed inaqqas in-nefqa tiegħu, anzi bil-kontra, il-gvern qed iżid in-nefqa tiegħu u allura jista' jilħaq l-aspettattiva tan-nies billi joffrilhom servizzi aħjar għax is-servizzi li joffri l-gvern huma l-flus. Is-saħħa, l-edukazzjoni, il-housing, il-social services, daw kollha huma l-flus. Imma minkejja li l-gvern qed jonfoq ħafna iżjed fuq daw, però l-ekonomija sejra tajjeb biżżejjed li qed iddaħħal ħafna iżjed miż-żieda li hemm fin-nefqa u allura qed jirriżulta surplus. Imqabbel mal-aħħar sena qabel il-bidla fil-gvern, il-qagħda tal-fond konsolidat tjiebet bi kważi 550 miljun euro. Dan jirrifletti iż-żidiet qawwija fit-dħul tal-gvern frott ekonomija dejjem tikber. Fil-fatt minkejja li fil-leġislatura li għaddiet f'kull budget kien hemm tnaqqis fit-taxxa fuq id-dħul tal-gvern minn din it-taxxa illum huwa 632 miljun euro aktar milli kien fl-2012. Dan juri kemm tjieb id-dħul tal-ħaddiema u tan-negozji f'pajjiżna. Il-galbu fit-tmexxija tal-finanzi pubbliċi wassal ukoll biex id-dejn tal-Gvern ċentrali fit-tmiem is-sena li għaddiet kien 103 miljun euro anqas milli kien sena qabel. L-effett tiegħu huwa wkoll fil-fatt li d-dejn nazzjonali qed jonqos. Qed jonqos kemm f'termini assoluti li d-dejn nieżel, jiġifieri issa realment nieżel. Però nieżel partikolarment hemm qabel mal-ekonomija ġenerali, jiġifieri bħala persentaġġ tal-GDP. Għaliex l-ekonomija xorta qed tikber u qed tikber b'mod qawwi, id-dejn qed jonqos u allura l-persentaġġ qed jaqa' b'mod drastiku illi kieku nagħmlu 3-4 snin oħra hekk naraw id-dejn nazzjonali jaqa' taħt l-40%.